Tnediet l-ewwel fażi ta' kampanja ta' informazzjoni mmirata lejn iċ-ċittadini kollha u li hija bbażata fuq is-servizzi li joffru l-entitajiet fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja bilan li titqajjem aktar kuxjenza fuq is-servizzi offruti u li huma aċċessibbli għal kulħadd. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u s-Segretarju Permanenti Johan Galea. Is-Segretarju Permanenti spjega li l-idea nibtet mill-fatt li minn stħarriġ li kien sar f'livell nazzjonali fl-2021 ħareġ kif il-maġġoranza tan-nies jabbinaw il-ġustizzja mal-qorti biss. 40% biss ukoll kienu jafu li għandhom aċċess għas-sentenzi tal-qorti u 15% biss kienu jafu li l-avukat jista' jiftaħ kawża online. Ġie spjegat li dan l-istħarriġ irid jittieħed ukoll fid-dawl tal-investiment li l-Gvern qed jagħmel fil-qasam tal-ġustizzja. Fil-fatt mill-2017 sal-2022 l-investiment tal-Gvern f'dan il-qasam irdoppja bżieda ta' kważi 100% minn aktar minn 20,422,000 euro għal kważi 41 miljun euro. Dan fil-waqt li n-nefqa bejn l-2017 u l-2021 żdiedet bi 88%. Dan l-investiment fuq medda ta' 5 snin sar sabiex jitwaffqu entitajiet ġodda fil-ġustizzja bħad-Dipartiment tal-Ġustizzja sabiex jitkabru l-operat tal-entitajiet bħalma jiġri fl-Aġenzija tal-Għajnuna Legali u sabiex jitwessaw is-servizzi offruti bħalma qiegħed iseħħ fil-każ tan-Notar tal-Gvern. Min-naħa tiegħu il-Ministru Jonathan Attard sostna li b'hekk din il-kampanji hija kruċjali biex jiżdied l-għarfien tas-servizzi eliġibbli għal professjonisti u nies li jiffurmaw parti mis-settur tal-ġustizzja. Huwa tenna li l-ġustizzja għandha tidher li qed issir mhux biss fil-kawżi tal-qorti iżda wkoll billi kulħadd ikun marraf b'servizzi li wieħed jista' jagħmel użu minnhom. Se nassiguraw li b'kampanja ta' informazzjoni nkunu qegħdin naslu b'aktar mod effettiv għand iċ-ċittadini tagħna b'tali mod li jkunu aktar a konoxxenza ta' servizzi diġà offruti, però wkoll biex nassiguraw li nkomplu ntejbu is-servizzi offruti li ċittadini hemm barra biex kemm jista' jkun nkomplu niffaċilitaw u nissimplifikaw il-proċessi fis-settur tal-ġustizzja.